Lej li t-tajjeb ibtiegħi Milanisti u anke mhumiex, u llum ovvjament qed illura bit-bissima għaliex alright, wissum mhux mas-Sampdorja labtu waqgħu titlaq magħhom. Timijiet oħra ġew droq. L-Inter eżempju ġew droq mas-Sampdorja. Torri dik ħassem minn ma' għax nitkellmu fuq Sampdorja. Mafx timijiet l-oħrajn hekk dik nafax niftakarha. Partita kontrollata mill-bidu, però qabel l-aħwa nixtieq ngħaddi ħseb żgħir għal vittmi li hemm ġewwa l-Emilja Romagna fl-Italja. Hemm 14-il mejjet u aktar minn 15,000 li tilfu s-saqaf fuq darhom. Ta' darhom, mhux fuq darhom, ta' darhom. Mhijiex sitwazzjoni sempliċi, għalhekk nitlobkom kemm taħsbu fihom bieb fil-ħsibijiet tagħkom, għax jista' jkun li bil-ħsieb tagħkom l-affarijiet jistgħu jkunu anke għajjar. Mela hekk ħsieb żgħir u issa nistgħu nkun nirritornaw għall-partita. Milan Sampdorja 5-1 riżultat ġust, riżultat li ridna, riżultat li kien u xtaqna li jasal biex nagħtu risposta lill-Milan għadhom hemm. Lill-Milan hemm ċans li jittu fiċ-Champions League, ġejna ġejna punt taħt il-Lazio, ovvjament il-Lazio irdu jilgħu ġejna għandhom logħba innaqas. U ja filma ta' ħireġ dal-video. Kunu tafu diġa kem ġew. Palma tkunu tafu kem ġew Napoli Inter, nemmajna għadni ma nafx. Għax ovvjament, jina li għadhom is-sibt, kważi l-ħadd, f'nofs il-ħinez in-għaxra biex ngħidilkom il-ħinez għadd li qed nixbed dal-video, u biex ngħidilkom il-verità wkoll, għandi nas kbir fuq, jimma insomma, ma jimportax dak wax għandna ta' YouTubers irdu nagħmluh. Il-partita Milan Sampdorja, partita dominata mill-bidu sal-aħħar. Kenna players bħal Brian Diaz li wara li kien barra mill-forma u issa illum reġa' daħal fil-forma. Kenna li Leao sorprendenti Leao. Kif jiddeċidi Leao li jilab u kif ikun ċert li jista' jilab u jkollux injuries, Leao jgħidlek dażek. Quddiemu kellu Zanoni. Suppost kellu jiġi jgħinu Leris. Leris menjux, menux, li Zaniolo, li mhux Zaniolo, skużani, li Zanoni, u allura li għaw għamel li rid fuq il-linja. Torta dak, torta li għor, jgħad najdilkom kif naħseb. Partita mill-aqwa u koll għal Sandro Tonali, li reġa għal darbohra wara ximħabba għandu lejn it-tim tal-Milan u kemm jistinka u kemm jirsisti biex il-Milan ikunu fl-aħjar pozizjoni possibbli. Umbat ovvjament ma nistax ma semmix l-Olivier Giroud. Hat trick. Għandel Giroud wara bħal ma tafu. Hat trick tlet goals. Kemm ilu fl-Italja din żguri għal-ewwel tripletta tiegħu. M'għandix statistika biex ngħidilkom eżatt kontra mi żguri l-aħħar tlet goals Giroud floba waħda, però illum waslet ukoll. U hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Rigward Pioli li nista' ngħid hawn ħafna li qed igergru. Għax ma rabx il-Ladli, għax ma daħlux il-Ladli, għax għandu kontra Ladli. Miex kwestjoni tek, nifem għax jena u koll l-lum kont nitfa kont naqla l-ġiru. Peress li hu kien l-uniku striker evejli bil dil-loba, naqla l-ġiru, nafanza l-xalde ketelare forsi jiskurja u d-dim, u għara eħ nitfa propju l-ġasin għadli. Imma pju għalli deċita motivi. Ma sa suqqa t-tejta, għax kiku għamileku kiku. Kiku għaw kizersiku. Issa, rigward Pioli stess jiena lija spronaħ sewti u jekk kellu jagħmel xogħlu ta' coach tajjeb jidher li jagħmlu għaliex it-tim wera ċertu serjetà, wera ċertu awtorità u wera li tista' tirbaħ faċilment ċertu lobiet bħalma kienet tallum. Minħabba propju dan qed insaħmu. Issa, mela,
جيرو جيرو سكوريا وارد بالرأس من كروس طلعوا سكوريا بنالتي اللي جاب لعوا والقول يهور جي من اسيست وكل تاع لعوا جيفيري جيرو سكوريا غراتسيا لعوا تونالي تاع اسيست للبراين دياتس في القوة تاع براين دياتس وقت البراين دياتس تاع اسيست لللاعب بسكوريا الأول جو في الفريتا ويت من الجو استجرو الكروس جي من براين دياتس وموش من لاعب مهمتي زمي علي بريزيزاتيوني مهمتي باش نورو الكولات حبيبتي هاي نينا قال عليكم هناك واللوبا نينا سامدوريا تكلمنا فرصي مش خافنا برو تكلمنا وكل السعنا دو افتيت مومنتي تاريكلامي ورايا سيدخل لديتور أمتون اللوبيانا لسيك اللي منفق البارتيتا نابولي انتا اللي نرجنا يدلكم انتم دافو رزوتات تم ماينا ندلك ساعتان ببتيا الليل الطيب نلتقو نار الغات انسي نار اثنين اللي جاي جيفيري مشاهدة سوا اثنين 30 تميو حل نتسكوتو البارتيتا يوفنتوس ميلان الليل الطيب ببتيا ودو التنتي ودو غوست بروزم مديم لتبقوا بصحتكم نراكم الجمعة الديلة ودايم فورتا مينا تشاو تشاو. Pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Belzebbuġa fejn għandu tista' ssibek hekk tajja bi prezzijiet raġjonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għall-birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija narawkom għall-pjazza. Mela, nsalmilkom l-ewwel net, grazzi lil Clayton żamet iċ-ċomba tal-intervent tiegħu rigward il-logħba Milan Sampdoria u qabel ma nibda ġustament ukoll inkompli ma l-qal Clayton fejn nitlob lil min qiegħed isegwina l-lejla wkoll jagħti ftit ħsibijiet lejn dawk li msejkna illi bħalissa qed jgħixu traġedja ġewwa l-Emilja Romanja fejn dizastru sħiħ stejjer tal-waħx stejjer tal-biza mejt 14 mejta ħafna niset il-fudjarom it's a very sorry sight u nawguraw l-um ukoll ritorn lejn normalità immedjata fil-fatt ukoll minħabba fek illum ma kellniex il-Grand Prix tal-Emilia Romanja illi ovvjament anki l-trakta ta' Imola spiċċat allagata.
Nibdew mela biex nitkellmu naqra fuq Napoli Inter u illum xtaqt li nibda din il-logħba billi nurikom ritratt. Sinjuri u sinjuri, dan li qegħdin taraw hawnhekk fuq ir-ritratt huwa Roberto Gagliardini, il-midfielder, suppost midfielder ta' Inter, illi fil-verità mhux xejn ħlief ħmar tas-Sinja. Il-kelma eżatt hija ħmar tas-Sinja. U tant dan il-ħmar tas-Sinja mhuwiex adattat għall-futbol, illi laqqas nista' ngħid, laqqas nista' ngħid illi hu tajjeb għall-kampjonat tal-Botswana jew tal-Burundi, għax jekk ngħid hekk, iċempilli l-President tal-Botswana u tal-Burundi jgħid li sur editur. Sentellak fuq l-libell għax lilna nsu l-intajtna b'dan aġġettiv. Alright. F'erbajn minuta dan il-ħmar tas-Sinja sewwa għala karta safra. Kien seqla safra oħra u ħames minuti wara jerġa' jaqla fawta jagħmel fawta safra u jitkaċċa. Kollu l-intelligenza tattika li talma. U jgħid għall-inqas indaħħal lil sħabi. 11 kontra 11 fil-ewwel taqsima. Tmim l-ewwel taqsima. Dan huwa ħmar injorant basla u ġidra. Affarijiet li ngħid sekli issa biha hi li f'Jannar qalilna illi rrid iktar spazju mit-tim bil-mod. Stephen Gerrard, ha, rrid iktar spazju hemm minn injorant. Iġri neħelsu minnek, ma taċ fadallek, ħanejdu hekk. Għax tal-biża, jew tal-biża jiena ma tkun ix-tort noħu qata meta nara lil dan il-ħmar mal-ewwel 11. Sfortunatament fis-sitwazzjoni li qegħdin l-Inter talab ukoll tliet tiegħek lil dan il-ħmar irridu bil-forsi nutilizzawh biex inserbu titolari imma llu kif rajna swidna qares. Għalkemm having said that, in-Napolitani naħseb li rebħu b'mod mistħoq, għamlu ħafna mill-logħba fuqna. Vol diri jiena stax m'għandix ingol fuq ir-riżultat għalkemm biex inkunu onesti. Bej penalitajiet tal-Juventus li ġejjin, bej sospensjonijiet tal-Juventus, kull ma tfadal qed nikkalkula jien punt minn issa żewġ logħbiet u lejja alla ħares infallu dak ir-raba post li Raymond mefsud m'għandix għalfejn inkun maħruq għar-riżultat, maħruq għall-atteġġament ta' dak l-injorant illi għamel 40 minuta jkun ta' pisa t-tima għalhekk biss li maħruq minn flokja fil-li għandna bżonn inserħu għax issa ġejjin logħbiet iżjed importanti. Dan il-ħmar tas-Sinja ħaseb mod ieħor. Paċenzja dak kull tim ikollu insejħulhom hekk il-żavorre tagħhom vol diri. U fis-sninar l-Inter kellna plejer sar bħal Garganijiet, il-Kuzmanoviċijiet, imma li kelli xi ngħid fuq Gagliardini naħseb li diġà għedtu. Jiġifieri anke qed nara ħafna kalkoli u ħafna in-Napli ħarġu all out, jiġifieri l-appelli sħabi partitarji interesti nikkalmaw punt f'da żewġ logħbiet li ġejjin għandna nġibuh. Alla ħares le, vol dir il-post fi Champions li kiena nemmen illi se jihdu għolna u illi se jihdu għolna. Jiġifiri illum, alright, marrit nixna għaw taċċajt ma kontra Champions imma naħseb li fil-fema tijaj il-prioritajiet tagħna jridu jkunu logħbiet oħra bħalissa. Raba il-post fi żona Champions League jiena nemmen illi jistaw nistaw neħduħ b'mod tranquil fil-lobiet li ġejjin. Fil-fatt hawn dak għandu domanda minn Antwin mikallef qed jgħidilna taħseb li Juventus se ilgħu xi penalità jerġgħu mhux suġġett li nitkellem fuq jien issa mbagħad jitkellem fuq Mark, imma l-għajta hija li l-Juventus għadha ħajtajrulhom 12-il punt ieħor plus li għadna qed nistennew il-deċiżjoni tal-UEFA li tista' tissospendi lil Juventus mit-tazzi Ewropej. Għalhekk fejt tidħol iż-żona Champions League ninsab tranquill u m'iniex daqshekk inkwitat
l-inkwet tiegħi huwa x'hom kien ieħor bħalissa fejn jidħol l-istaġun u tfadal fejn jidħol l-Inter ovvjament ma rridux ninsew li ħafna minn daw kienu reserves. Jiena fil-ferma tiegħi qbilt mal-formazzjoni llum Inzaghi serraħt minn players u fejn seta għala titolari u daħħal titolari. Jiġifieri rridu nżommu kalmi u ovvjament bil-fors da ċertu tip ta' turnover nizzat klubit li fadal tal-kampjonat kien isir bil-fors anzi nazzarda ngħid ukoll jekk hemm bżonn titolari lanqas ngħidilhom għall-pankina ħallislu jkunu mistrieħa u intella il-primavera vol dir l-appell tiegħi lis-supporters tal-Inter minn ġdid huwa kalma. Ma minkejja kollox Di Lorenzo mel-gow sabiħ. Vol diri. Ħassol tu sibna plejer ieħor li skurja l-ewwel gow fis-Serie A kontrina illi huwa Gaetano li skurja t-tielet gow. Lil Juan Jesus li bis-saħħa tiegħu bigrom skurja id-disa gow fil-kampjonat, Inzaghi jekk jogħġbok. Nifhem il-punt zero. Imma, bigrom u Lautaro hija l-iktar kopja li jaqblu fl-imkien. Jekk jogħġbok, fiż-żewġ logħbiet l-importanti aħseb fihom, aħseb tiddihom fl-imkien. Mill-bqija mhux li għandha ħafna tinżita u dak għandu l-wejn mikellef li qed jgħidilna Bella Nova impressjonani, Bella Nova u plejer li jista' jkun il-nawt li għall-futur fadallu ħafna xi jitgħallem. Issa domanda hija jekk Don Beppe Marotta jirriskattax it-12-il miljun illi fadal u fil-fatt ukoll wejn marka dok hemm wieġbek rigward il-domanda li kellek fuq il-penalità tal-Juventus imma fuq dik mussa nidħol jien jidħol Mark. Issa l-logħba li jmisser tkun l-erba' fid-disa kontra l-Fjorentina, finali tal-Koppa Italja illi jiena ovvjament ma nafsej jiġri għax il-finali trid tintlaq. Però bħala supporter tal-Inter qed nippretendi illi ħammorru għal il-finali u ħanirkuha. Issa, nemmen il-vjola ħajtuna logħba li wara kollox hija finali. Imma jiena nemmen ukoll illi plejer bi plejer għandna timaħjar mill-Fjorentina u jekk nilabu kif għandna nilabu il-Koppa Italja għandna nerġgħu nġibu allura lejn Milano. Parentesi żgħira li nixtieq inqajjem hija fuq dil-iskandlu li qam rigward il-logħba Inter Atalanta. Jiena naqbel 100% ma laqal Don Beppe, però wieħed irid jiftakar ukoll li sfortunatament id-drittijiet tat-televiżjoni qegħdin f'idejn entità li ma is-server tagħha ma jiflaħx iktar mill-logħba waħda fl-istess ħin. Jiġifieri hija problema ta' dażon, forsi li setgħu jagħmlu ipartu Juve Milan ma Inter Atalanta kienu jilabu l-Juve s-sibtu l-Inter il-ħat. Imma, it goes without saying, l-Italja kulħat kontrina, vol diri, jgħafiq nistaw jaraw fej sej bażruna, sej bażruna, u ninsab ċert li bħalissa fil-uffiċini tal-Lega Serie A, l-uffiċini tal-Federazzjoni Italjana Gioco Calcio, referis taljani, l-flokkijiet tal-Manchester City diġa u mammek lesti biex jintlibsu eventualment wara l-logħba jiċċelebra u r-rebħa anzi it-telfa tal-Inter ħanejdu hekk għax aħna fl-Italja ħadd ma jniżżilna. Jiena għalissa qiegħed hawnhekk Raymond mifsud qed isaqsinek li qed jgħid hawnhekk insellem il-Carmena Bela u koll isa rrispondi til Raymond mifsud, Raymond mifsud qed jgħidilna li jżomma City jisser Raymond, jekk is-City huma l-Manchester City, kull ma se ngħidlek huwa ikkalmaw mat-tielet wieħed jifqu u nispera li ftehmna. Mela, grazzi lilkom lil-lejla segwejtuna numerużi, grazzi wkoll lill-isponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, anzi, Beauty Wisdom huwa ta' botta u risposta maġor ta' nsellmu wkoll l-istabilliment tal-Beauty Wisdom ukoll. Illum laqed taraw hawnhekk The Barber Room, Your Beauty Essence u għall-pjazza li huma l-isponsors uffiċjali tal-programm Mixzone. Passat unħedġiġkom biex tużaw il-servizzi tagħhom għaliex indirettament kunu qed intgħinu lill-kamra sportiva kompli tikber. Infakkarkom ukoll li minn hawn ftit ieħor dan il-programm se jkun fuq il-YouTube channel tagħna.
Għal daqstant inħedġiċkom u kol biex komplu s-segwu komplu u kol s-segwuna mekku kol taf su subscribe għalli ma titilfu ebda mill kontenut illi ser nħorġu illi nħorġu kol kważi ta' kol jum. Aħna l-appuntament għana għalada fid-disa fej kolna l-interventi ta' Jude Kawki rigward il-logħba Manchester United Bormiet proset l-ġud tal-kwalifikazzjoni għal Champions League ta' Manchester United. U kopajt Chris għall-logħba Liverpool Aston Villa, Charles Caruana qed jgħidilna wkoll lesto rokom għall-Manchester City, le Charles jiena diġà qed nagħmilha. Kara, is-City mhux is-City Charles mhumiex tajdejna. Isek għed t-paraguna Ferrari testa rossa ma Suzuki Swift. Jina nispera li ma jom il-jawnix illi ma t-nejt li ta' jifqu għem. U b'dak il-ħsieb jina senħallikom għaliex bħal ħaddieħor il-lejla nixtieq nara Love Island. Ħodu ħsieb, il-lejl it-tajjeb u sempre Forza Inter. Ciao! ¶¶